Il-każijiet ta' persuni infettati bil-coronavirus telu għal 129. Dan hekk kif konferenza tal-aħbarijiet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tad-dettalji ta' 19 il-każ ġdid ta' persuni bil-COVID-19. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li dawn l-aħħar każijiet irriżultaw pożittiv minn 488 test li ttieħdu matul il-jum ta' tlieta. Ma dan l-istazzjon il-Professur Gauci qalet li 102 persuni morda b'dan il-virus jinsabu fid-djarhom. Dan fil-waqt li 10 persuni qed jingħataw il-kura fl-Isptar Mater Dei u 17 oħra qed jingħataw il-kura fl-Isptar Privat ta' San Tumas f'Ħalqormi. Fost il-każijiet il-ġodda minn persuni ġew infettati bil-coronavirus wara li siefru. Maltija ta' 47 sena, oħra ta' 23 sena, Ingliż ta' 54 sena li jgħix f'Malta u ibnu ta' 22 sena ġew infettati bil-coronavirus wara li siefru lejn ir-Renju Unit. Irriżultaw pożittivi wkoll għal COVID-19 Spanjola ta' 40 sena li tgħix f'Malta u ġiet lura minn Spanja. Żewġ tirġiel ta' 52 sena u 19 sena li ġew mill-Awstrija u Maltija ta' 56 sena li ġiet lura mill-Polonja. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li 4 persuni ġew infettati wara li kellhom kuntatt ma' persuni li kienu pożittivi għal coronavirus u kienu jafu bihom l-awtoritajiet tas-saħħa. Żagħżugħ ta' 21 sena għall-virus wara li kellu kuntatt ma' żewġ persuni infettati fl-Aġenzija Support. Bl-awtoritajiet tas-saħħa din jieħdu l-miżuri neċessarji f'din l-aġenzija. F'każ separat, Malti ta' 58 sena għall-virus wara li huwa qarib ta' ħaddiema infettata bil-COVID-19. Raġel ta' 36 sena kellu kuntatt ma' persuna pożittiva f'ġim, filwaqt li mara ta' 52 sena laqtet il-COVID-19 hekk kif kellha kuntatt ma' persuna infettata. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li għandna 7 każijiet ta' trasmissjoni lokali bil-persuni infettati ma jafux minn fejn ħadu l-virus. Fost dawn il-każijiet hemm Malti ta' 27 sena, Taljan ta' 38 sena li jgħix Malta, mara ta' 24 sena u Ċiniż ta' 23 sena, it-tnejn jaħdmu fil-qasam tas-saħħa, Malti ta' 47 sena u Maltija ta' 60 sena. Il-Professur Gauci qalet li hemm anzjan ta' 81 sena li ġie infettat bil-coronavirus u qed jingħata l-kura fit-taqsima tal-infezzjonijiet f'Mater Dei u jinsab f'kundizzjoni stabbli u s'issa m'għandu l-ebda komplikazzjonijiet. Dwar l-anzjan ta' 61 sena li l-ġimgħa li għaddiet iddaħħal fit-taqsima tal-kura intensiva, il-Professur Gauci qalet li dan mhux f'qada kritika. Il-Professur Gauci kkummentat ukoll għal fatt li hawn anzjani li qed ikunu fil-pjazzett. Aħna nifmu li huwa diffiċli li persuna jingħalaq ġad-dar tiegħu forsi ma jkollux kuntatt ma' nies oħrajn, però l-fatt li qegħdin imorru fil-pjazzett u jiltaqgħu ma' anzjani oħrajn jista' jkun li hemmhekk ħajiltaqgħu mal-virus. Allura l-appell tagħna huwa biex in-nies joqogħdu ġewwa. Imma l-appell huwa wkoll li l-relatives ta' dawn l-anzjani iżommu kuntatt magħhom permezz ta' telefonati. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika appellat biex kulħadd jiġbed ħabel wieħed fil-ġlieda kontra dan il-virus. Kulħadd jista' jagħmel il-parti tiegħu. Din hija katina fejn qiegħda tinfirex il-mart minn persuna għall-oħra. Ġifri kull persuna qed jarana u jismana llum jista' jkun hu li jwaqqaf din il-katina. Allura jekk naħdmu kollha flimkien, jirnexxilna innaqsu l-impatt ta' din il-virus li qed jinfirex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.